Fi żjara fl-iskola primarja tal-Melliħa l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Kummissarju tal-Films Johan Grech enfasizzaw l-irwol kruċjali tal-edukazzjoni bikrija dwar il-films u ma kienu qed jitkellmu fil-kuntest tal-konferenza dwar l-edukazzjoni tal-films li ser issir lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar bl-isem ta' Sure Start. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-edukazzjoni bikrija tal-films tgħin li l-istudenti jifhmu u japprezzaw diversi kulturi u perspettivi fil-waqt li jitrawmu produtturi tal-films futuri li jistgħu jikkontribwixxu għar-reputazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni ewlenija f'dan il-qasam. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech enfasizza l-valur ta' din l-inizjattiva u sostna li l-edukazzjoni bikrija tal-films tiżra żerja għall-industrija tal-films vibranti fil-futur. Grech ħabbar li mis-sena d-dieħla l-għalliema se jingħataw is-seta li jagħtu edukazzjoni dwar il-films lil tfal sa minn età żgħira.